Miet ta' persuni laqgħu is-sejħa tal-Partit Nazzjonalista, inizjattiva fejn il-Partit Nazzjonalista qed jitkellem fisem il-Maltin u l-Awċin kollha illi insissa insterqu madwar 50 miljun euro mill-Gvern Laburista f'dawn l-aħħar 8 snin, ser illi sar mill-kontijiet tad-dawl u l-ilma. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech kellu l-okkażjoni jiltaqa' ma' dawn il-persuni fejn urew it-tħassib tagħhom għal dan is-serq tal-Gvern Laburista. Bernard Grech saħaq li l-Partit Nazzjonalista huwa kommess illi joffri soluzzjonijiet għal din l-anomalija fil-kontijiet tad-dawl u l-ilma. Gvern ġdid nazzjonalista jagħti lin-nies lura il-flus kollha li nsterqu mill-kontijiet tad-dawl u l-ilma fl-aħħar 8 snin taħt Gvern Laburista ta' Joseph Muscat u Gvern Laburista ta' Roberta Bela. Fost in-nies li resqu sabiex jagħmlu l-ilment tagħhom kien hemm raħħala, bdiewa, ommijiet, anzjani u sidien ta' negozji żgħar u medji. Din hija xi ħaġa li qed teffettwa kulħadd, hija xi ħaġa reali, illum ħadd m'għandu dubju illi qed jinsteraq fil-kontijiet tad-dawl u l-ilma ma' kull ġurnata. U għalhekk il-Partit Nazzjonalista qiegħed hemm biex bil-paġna ġdida li jrid joffri l-pajjiż ikun jista' wkoll f'din id-direzzjoni jekk garantixxi li l-kontijiet tad-dawl u ilma jinħadmu b'mod fair biex inti tħallas dak biss illi hu dovut. Bernard Grech sosta li ma tbaqa' ebda dubju li l-Gvern għal dawn l-aħħar 8 snin kien qed jisraq lill-poplu Malti u Awċi fil-kontijiet tad-dawl u l-ilma. U għalhekk Partit Nazzjonalista fil-Gvern se jkun qed iħallas lura dak li bid-dritt huwa tal-poplu Malti u Awċi. Nitnu skellem ma' dawk li żaru d-dar ċentrali tal-Partit Nazzjonalista sabiex jirreġistraw l-ilment tagħhom. Għax jiġu għal-kontijiet għolin ħan iċċekkjaw jekk nistgħu nġibu xi ħaġa lura nieħduha. Għal-paturi konta 1,000 euro, 1123. Daqqa għoli, daqqa barġ, daqqa u dem xi ħaġa. Biex forsi naraw għal-inqas joqsin ftit il-kontu. Biex nippruvaw nirranġaw li saraqna. Waħed ħafna fil-kontijiet għandi wieħed biss ta' 777. Allura fejn qabel kien jiġini 64, 70, naqra fuq 70, irrekorrejt għalaw. Mill-kontijiet li ġaħallast għandi nħuġ 380 ġallura. Mela meta ikolli over, imbeħħom l-Gvern bil-7 cents. U ta' bil-lejl ikolli nixrihom bil-11 cents minn tiegħi f'tiegħi. Naħseb illi serqi jenda. Il-kontijiet li qed jiġu li għolin. Ħafna. Naħseb li għax ħallast iż-żejjed jien. Biex forsi nirranġaw naqra s-sitwazzjoni. Saraqni bil-kont tad-dawl u l-ilma. Qed jiġu ħafna għoljien. Għax il-kontijiet mhumiex qegħdin ġustiju. Il-kont dejjem għolli qed ikun. U jiena ngħix waħdi. Daw il-proposti li qed joffri l-Partit Nazzjonalista fosthom din l-inizjattiva tal-lum, kif tarhom inti? Tajba ħafna, imnalla jkunu xi ħadd jekk inkella x'ħan għamlu nibqgħu nħorġu dejjem il-flus minn bur. Issa aħna ħafna minna pensjonanti ju. Ma l-pensjoni ma tlaħħar. Mintu tara l-Gvern Laburista vera raħashom kontijiet? U x'raħħas jiena medbejt panelli u xorta bqajt, jawar, għax nirċievi l-kont. Biex nbilli jgħidu l-kontijiet raħsu, għax mhux vera. Ma naħsibx. Għulek jizzani ħafna għol. Ma naħsibx li raħsu kemm suppost jorsu. Sa issa l-Partit Laburista għadu ma ċaħax li dan is-serq mhux qed isir u għalhekk lanqas biss ikkommetta ruħu li jindirizza din l-anomalija aħseb u wara kemm jirritorna l-flus illi nsterqu mill-familji Maltin.